Malti qabel ħalli U selmulku! Dan, all right. X'waħdaħat. Isak il-prejm. Ejja x'waħda miskena. Laqwa li ma weġġax imma. Le. Insomma, jek taraw xaġa interessanti, ibatu inna, diġa batunna wkoll il-mara ta' Bernard, s-sonoruelo, fuq shooter@danusan.com. Issa. Statistikament, l-irġiel Maltin qed jagħmlu ħafna aktar faċendi fid-dar. Issa l-mistoqsija mhux dik, jekk il-faċendi u mhix apprezzati u jekk ħaninżel naqra fejn l-irġiel. Saqsihom jekk jikkorreġuhom x'qed jagħmlu. Ija taw il-pjazza tar-Raħal ġdid u ħanipprova nsib koppji forsi daqsxejn kbar fl-età ħalli niskopri jekk l-irġiel tagħhom jagħmlux il-faċendi jew inkella le. Sinjura, da tiegħek jagħmel faċendi d-dar. Iva, da. Għatini eżempju x'jagħmel. Meta ikun hemm bżonn Ġiljan Kajsarja. Iva, ta' Abdu? Biss? Standard procedure. Jasar platti, Jasser platti, jonxor, Da tija, jak tridu. jagħmel xi ħaġa. Jagħmel iwa jgħid. Ta' mhix minn waraħu. Insomma, tajku kun hemm bżonn nagħmel. Ukoll. Kollhom sewja. Aħjar minna tagħmel. Imma dejjem għandi għajnuna ta' xi ħaġa minnu. Tajjeb. Mela kif rajtu sinjuri ħafna mill-irġiel vera qed jagħmlu l-faċendi. Allura minn hawn inwasslu l-messaġġ illi kemm jista' jkun ma nħallux in-nisa jagħmlu x-xogħol waħedhom imma nistinkaw ħalli nibqgħu ntellaw il-persentaġġ. U smajtu li Trump ħareġ fwiha jisimha fight. Ħareġ joħra għan-nisa Victory 47 xi jħobbu jitfawlu minn numru, ma nafx x'inhu 47 imma tiswa ħafna flus. U taħsbu li dawn affarijiet Trump biss kapaċi jagħmilhom hawn Malta għandna nies kapaċissimi illi qed jimxu fuq dawn il-passi wkoll. Araw. Skariċ! Hello, min inti please? Min jiena Coco Maltese, produttur tal-fwieħa ewlieni u qed nikkollabora ma' ħafna vips Maltin li qed jivvintaw li jagħmlu fwieħa. Nurik l-ewwel wieħed? Kif trid? Mela, dal-isqof għamlu, of the bovri. Ara kemm sabi. U l-fuq ta' vera. U li qed jagħmel ħajat il-proceeds kollha li jaqla lin-nies fil-bżonn. Tajjeb, għall-istrina jew hekk? Le għal-Labor bħalissa fil-bżonn din. Ejja, jgħat fuq il-wan. Ara da. U dak ta' minnu? Da, taraħ mux mimli, anzi, Dik Vojta. Vojta di jisima Oda Zoppardi, il-fiħa by Jason Zoppardi. Ma najdlek jena kważi Vojt u tajdulux li Vojt, għaxek tajdlu li Vojt juhu għalek u dak ma jċettax telfata, et najdlek jen, ħannurik iktar! Proset, għandek iktar? Mela dan, taraħ, da ta' Clayton Bartolo, ħafna produtturi jażlu jisemmu l-prodott tagħhom bin-numri. Tiegħu semmiħ 68K, għadni ma nafx għalfej imma sabiħ li seb, 68K. Isni nafal xiexien? Ma nafx mbagħad fil-każ għajdli. L-aħħar iżda mhux l-inqas il-fwieħa ta' Joe Etienne, tik kondom magħha wkoll dak rajtu? Ma nafx jisem mamma? Ħanajdlek jien, taf x'isima l-fwieħa? Le. Protection by Joe Etienne. Ma tantx tixtab il-kondom imma. Isma' ħanifqu għawek? nifqu hawnhekk. Dak Grazzi kollox, ħafna. Iva, Coco Maltese, kollox barra diħa ta' Coco. U Roberta Mezzola daħlet fil-Google Year in Search tal-2024. U Instema tajda l-klim, isimaw. 2024 will be the biggest global election year in history. Setaw ġabuha, msabbuha biċċa żgħira, ma mhux dak. issa jena marċit neħela krettu ma jena għaw Maltin oħra li missom jew taħlu floka, jew daħlu maħħa, bħal. Bħal din nanna, eżempju. Fuck's sake. You like them? No, They're sparkly. fucking. Isem raw. Għarħila li, tibħu, ħad qabbel in-nanna ma' Mezzola. Mhux l-istess ħaġa. Waħda bdiet tara l-elezzjonijiet
u di qed tara il-biżliet. Isbaħ dejjem. B'saħħa.